Ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Libja fuq l-aġenda ta' taħdidiet f'Malta bejn il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri u d-Deputat Kmandant tal-Armata Nazzjonali Libjana il-Logotenent Ġenerali Saddam Khalifa Abu al-Qasim Haftar. Fil-laqgħa ngħad kif ir-relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi huma tajba b'kollaborazzjoni kontinwa fuq diversi oqsma, speċjalment dawk marbuta mal-oqsma tas-sigurtà. Fost it-temi diskussi apparti s-sigurtà kien hemm l-iskambju ta' informazzjoni l-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata u l-immigrazzjoni irregolari. Fil-laqgħa li kelli dan kollu ġie diskuss u anke qbilna li mhux biss se nkomplu naħdmu flimkien, iżda se wessaw il-kooperazzjoni tagħna anke b'aktar laqgħat tekniċi li ħajsiru bejn żewġ naħat fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin. Il-Ministru Camilleri tkellem ukoll dwar l-importanza ta' dawn it-temi għaċ-ċentru tal-Mediterran u n-naħa t'isfel tal-Ewropa u kif din il-kooperazzjoni tista' tħalli benefiċċji mhux biss lil popli ta' Malta u l-Libja iżda wkoll ir-reġjun kollu kemm hu. F'laqgħa oħra, deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg qal li l-prosperità u s-sigurtà tal-Libja huma indispensabbli għas-sigurtà u r-reżiljenza madwar il-Mediterran kollu. Fil-laqgħa mad-Deputat Kmandant tal-Armata Nazzjonali Libjana, Dr. Borg tenna l-appoġġ ta' Malta l-impenn biex tinkiseb stabilità u sigurtà fil-Libja. Iż-żewġ naħat iddiskutew ukoll ir-relazzjonijiet tal-Libja mal-Unjoni Ewropea kif ukoll temi ewlenin relatati ma' sigurtà marittima fil-Mediterran.